Ftit wara t-tokki ta' nofsinhar ingħata bidu għall-20 edizzjoni tal-Istrina. L-Istrina 2018 infetħet miċkejken Kejdin Farrugia li għadda minn operazzjoni serja ta' 8 sigħat f'rasu. Farrugia ta' 7 snin ġie operat 3 snin ilu benefika minn fondi miġbura mill-Malta Community Chest Fund u għalhekk kellu messaġġ jagħti. Forsi jattuna donazzjoni. Huwa qal li l-esperjenza tiegħu kienet waħda kifra u għalhekk hu mimli enerġija sabiex jgħin lill-oħrajn. Meta kont l-isptar jiena kont qed inweġġa ħafna meta qomt. Ħafna. U għalli mqal xiex kont l-iktar inkwetata li kien nifsek jew għallu? Għall-oħrajn. Fil-ftuħ ta' din il-maratona ta' 12 sija li se tkun l-aħħar waħda għall-President attwali, il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca ringrazzjat lil poplu u tennit li hu wieħed uniku għal fatt li kapaċi huma l-okkażjoni u jkun ta' spalla għal xulxin. F'messaġġ rekordjat peress li jinsab imsiefer il-Prim Ministru Joseph Muscat qal kif permezz tal-Istrina l-Maltin juru li huma familja u soċjetà waħda maquda. Miegħu ingħaqad id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn li tenna kif l-esperjenza tiegħu ta' 30 sena jopera tfal iġġelu jifhem u jħoss l-ġieħ ta' tfal tal-familji u trauma li għaddu minna. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Dalija appella biex in-nies ikunu konxi tar-realtajiet ta' persuni inqas ix-xurtjati minnhom. F'messaġġ qasir l-Archbishop Charles Scicluna qal li għandna nsarfu dawn iż-żminijiet ta' festi f'sinjal ta' tama biex il-miliet ikun sinjal konkret ta' mħabba. Fost l-għexieren ta' donazzjonijiet li ġew ippreżentati hemm dik tal-Partit Laburista li ġiet ippreżentata mid-Deputat Mexxej Laburista Chris Cardona. Fil-ftuħ tal-maratona Kejdin irringrazzja lil poplu Malti bil-qudiem. Grazzi ħafna mill-qalb. Ħafna. Napprezza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.